Mela, ftit momenti wara tmiem il-Grand Prix tat Turkija li kellna llum tiġrija li fija sa fl-aħħar rajna li l-Valtteri Bottas jirbaħ u nistgħu ngħidu hekk illum is-seftur rebaħ b'mod awtoritarju u b'mod illi kien skont l-ordnijiet ta' kulħadd fil-kamp tal-Mercedes, jiġifieri bla problemi, dominanza assoluta u l-importanti illi nġibu l-punti kollha possibbli biex nippruvaw neħħu ftit mill-vantaġġi li jista' jieħu Max Verstappen illum. Biss is-sewqa ta' Red Bull spiċċaw it-tieni u t-tielet u nistgħu ngħidu hekk li Verstappen kif se naraw iżjed il-qudiem kompla wkoll bi isaħħaħ anzi serġa' tara fras il-klassifika tal-kampjonat tas-sewwieqa. McLaren diżastru imma b'xi mod irnexxilna niġbru xi ħaġa, il-Ferrari fil-fema tiegħi wieħed kellu tiġrija tajba l-ieħor seta' mar aħjar u rrovina kollox fil-waqfiet. Naraw minnu fih ir-riżultati illi kellna mit-tiġrija tal-lum u niddiskutuhom ftit ukoll flimkien mal-grafika illi għandna. Mela, Valtteri Bottas rebaħ it-tiġrija b'mod mill-aktar komdu nistgħu ngħidu 14 sekonda fuq Max Verstappen fit-tielet post riżultat pożittiv għal Sergio Perez illi jirnexxielu wkoll iġib podju illi fil-kamp ta' Red Bull kien mistenni anke fid-dawl tal-fatt illi jekk ir-Red Bull iridu jibqgħu jittamaw li jirbħu l-kampjonat tal-kostrutturi ma jistax ikun jiskurja l-punti Verstappen biss irid jiskurja wkoll il-punti Perez. Sitwazzjoni analoga għal ġlieda li hemm għat-telet post. Charles Leclerc spiċċa raba biss naħseb li kont parti taru tal-Ferrari kont inkun naqra nkazzat, ir-raġuni hija illi strateġija tardiva telfitu għalmenu podju li ċalillum u laqgħet insemmu strateġiji u frejjeġ żgur mhux forsi Sir Lewis Hamilton ukoll bidla tardiva illi swietu l-ħames postu fil-fatt minn kien qed jisma' wkoll il-kummenti tar-radju tas-Sur Wiċ żgur mhux forsi ma kienx hemm lok u dubju illi l-Ingliż kien maħruq ukoll. Interessanti naraw se jiġri fil-briefing ta' wara t-tiġrija f'dak in-naħa tal-garax taċ-Champions tad-dinja. Pierre Gasly is-sitta, Lando Norris is-seba' nexxielna b'Lando nillimitaw parzjalment id-danni. Jiena fil-fatt ukoll waqt it-tiġrija sħabi tal-McLaren kont qed ngħidilhom l-iktar li qed nara huwa li nistgħu niġu it-tminja. It-tminja ma ġejniex ġejna s-seba' 6 punti importanti biss ukoll kif qegħdin taraw ftit l-isfel fil-klassifika Daniel Ricciardo li beda minn wara spiċċa it-13 minix daqshekk sodisfat bil-wirjiet tal-Awstraljan illum ikolli nistqar magħkom għal kontlarju ta' Carlos Sainz illi beda minn wara approfitta mill-fatt li din it-traka kienet qedtejn ħafna l-Ferrari u spiċċa fit-8 post, anzi b'xi mod irnexxielna nżommu l-Sainz warajna u din kienet importantissima. Lance Stroll fix-xita dejjem naf li jkun sewwi mhux ħażin u ikkonferma dan billi ġab 2 punti għal Aston Martin fil-waqt li Esteban Ocon l-10 post punt wieħed minkejja l-fatt li m'għamilx bidla waħda għal Voldiri. Ocon għamel tellieqa sħiħa nistgħu ngħidu hekk b'set wieħed ta' tajers. Bravo lis-sewwieq Franċiż. Għandna mbagħad il-Antonio Giovinazzi, Kimi Raikkonen 12, Fernando Alonso illi kien diżappuntanti ħafna, kellu iċ-ċans li jmur tajjeb illum biss telaq kellu tluq diżastru u minn hemmhekk baqa' l-isfel qed naraw wkoll kumment ta' Daniel Camilleri Ricciardo lejn l-aħħar. Ovvjament ma rridux insemmu wkoll il-fatt li prova strateġija Ricciardo u sa ċertu punt żgarratlu. Biss ovvjament dawn mhumiex ir-riżultati illi jien qed nistenna mill-Awstraljan jekk hemm il-darba rridu illi f'nofs Diċembru il-żommu dak it-tielet post tal-kampjonat tal-kostrutturi illi m'iniex qed ngħidha biex nilqa' imma qed inħossi ser tkun ftit jibsa jekk speċjalment il-Ferrari jibqgħu jiskurjaw il-punti biż-żewġ sewwieqa. Nagħtu ħarsa issa lejn il-klassifika tas-sewwieqa kif qiegħda fit-tmiem
dana il-Grand Prix ta' l-Istati Uniti, anzi ta' Turkija, skużawni, Stati Uniti it-telli għal-imis, Verstappen jitla l-ewwel 262.5 kontra l-256.5 ta' Hamilton, issa swing ta' 8 punti bejn l-Olandis u l-Ingliż. Mill-bqija mhux li kien hemm xi ħafna bidliet bis Sergio Perez qed jersa viċin Lando Norris fir-raba' post b'mod mill-iktar perikolus. Mill-bqija kif qegħdin taraw Leclerc tela l-118 fil-sitt post jaqbes il-Carlos Sainz u Daniel Ricciardo 95 voldiri ma kienx hemm xi bidliet għajr fl-ewwel pożizzjoni fejn issa Verstappen jitla l-ewwel b'8 punti vantaġġ. Jekk immorru biex naraw issa l-klassifika tal-kostrutturi, il-Mercedes tibqa' l-ewwel b'434 punt. Fit-tieni post insibu lil Red Bull b 398, id-distak bejn il-McLaren u l-Ferrari waqt it-tiġrija waqa' għal 7 punti. L-Alpine tal-ewwel 104 u mbagħad hemm Alfa Tauri, Aston Martin, Williams u Alfa Romeo kif qegħdin taraw. Ċertament illi dik il-froġa li għamel Leclerc fl-istrateġija għenet ħafna biex il-Ferrari ma jtellawx il-punti li kellhom bżonn itellaw fil-din it-tiġrija biex jazzeraw kif f'ċertu perjodi tat-tiġrija kien il-każ l-iżvantaġġ li kellhom minn magħna jiena min-naħa tagħna kull ma nista' ngħid huwa li ġibna 6 punti illimitajna d-danni issa nistennew u nittamaw illi il-Grand Prix li jmiss tal-Istati Uniti tal-Amerika li ser ikun nar l-24 ta' Ottubru fid-9 ta' filgħaxija ikun trakka li tista' tgħin ukoll lit-tim tal-McLaren jerġa' jipprova itawwal il-vantaġġ. Għalissa min-naħa tiegħi se nqaf hawnhekk biss żewġ avviż importanti. Għada id-dilettanti tal-Formula 1 u d-dilettanti tal-eSports nistidinhom biex jingħaqdu fuq l-istazzjon ta' Velocity Esports Racing għada ħajibda t-tieni kampjonat tal-V1 Malta Series illi kif diġà ħabbart ftit tal-ġranet ilu jiena ser ikun qed nikkummenta looking forward għal dan it-tieni staġun ta' kummentarju ser kolli tim tajjeb ħafna mija jimmexxi mid-direzzjoni ta' Mario Bellizzi kif ukoll għada ser kolli wieħed mis-sewwieqa tal-tim tal-Red Bull virtuali Wayne Schembri illi ser kun qiegħed jakkumpanjani. L-programm l-intervista din il-ġimgħa ser isir l-erba' u mhux il-ħamis. Ir-raġuni hija illi l-erba' se jaħbad il-25 sena minn mindu Damon Hill sar champion tad-dinja u appuntu l-erba' se jkun programm iddedikat apposta lil Damon u il-karriera glorjuża tiegħu għal daqstant kien supporter tal-Williams. Nistiednek biex nhar l-erba' tassisti għal dan il-programm tal-intervista fejn se jkollna diversi mistednin u ser ikollna affarijiet oħrajn hawnhekk qed nara lil Wayne illi jitfalna wkoll messaġġ ta' inkoraġġiment Wayne looking forward għal għada ejja ħalli kif jgħidu l-Ingliżi let's give them a show. Mela għada bit-8 il-qudiem V1 Malta Series Tier 2 Velocity Esports Racing il-Grand Prix tal-Awstralja l-erba' il-Grand Prix l-erba' l-intervista għal ħabta ta' disa dana ovvjament qed ngħiduh għal min ukoll qed jarana live jew min madwar sija oħra ikun jista' jarana fuq l-istazzjon uffiċjali ta' YouTube qed naraw ukoll kumment ta' Alex li qed jgħidilna Napoleon Lafitte said to Napoleon you can't always win. Dan huwa kumment ukoll illi fil-fatt qalu anki James Bond un saluto partikolari da Alex che ci sta seguendo dalla nostra bella Milano. Għalissa sajna għafawnek jena namil appuntament ma'kom għal għada fuq l-istazzjon ta' Velocity Esports Racing komplu segwu il-kontenut kollu qed ikollna fuq il-paġna tal-Kamra Sportiva sew fuq Facebook kif ukoll fuq YouTube.